Għaliex min għandu l-flus jista' jġib l-avukat, jew 3 avukati jew 4, u min m'għandux ikollu joqgħod jitqanna. Dix ġustizzja hi. Jiġifieri ċansu li da ma jeħilx u li ieħor jeħel. Pereżempju, għaliex hemm il-bejl. Jiġifieri ħafna jgħidu hemm ħafna Arab il-ħabs, hemm ħafna Arab għaliex il-ħabs. Daw ma jkollhomx flus biex iħallsu l-bejl, għal kollhom jibqgħu hemm ġew, ġifieri għalhekk. Hemm ħafna Arab, tajjeb. Għaliex mhux inġustizzja di, min għandu l-flus jista' jieħu l-bejl u joħroġ, u min m'għandux. Very unfair, ġifieri. Ġieli ħsibtu ma kif tista' ssir iktar ekwa dik is-sistema? Billi inti kollok dritt tażel l-avukat li trid intu jħallsu l-gvern. Imma l-gvern mhux istedi jinkwitaw li daw X'inhu? is-soluzzjonijiet. Xorta qed iħallas il-gvern. Imma l-gvern imma bejt ħallas l-avukat tal-istat. Le, U tħallas. Le. Jinnaf xi. Tidni ngħidlek x'nagħmel? Avukat prim. L-avukati l-ispejjeż jaqalaw huma biżejjed flus. fucking- Tajjeb, li l-avukati jaqalaw biżejjed flus, tajjeb. Ġifieri daw iridu jkunu qegħdin jagħtu lill-istat inda s-servizz, ġifieri alla volej l-aqwa avukat li hawn. Jekk qabdu li nrid immur nagħti dan is-servizz. Ġifieri qed tipproponi pereżempju jkollok klient fix-xahar li qed tagħmlu speċa pro bono għall-istat jew rata. Anke mhux pro bono, anke qed iħallas. Rata aċċettabbli. Imma forsi ma tkunx qed toħodlu l-gvern dak li sol normalment jieħu lil xi ħadd li għandu l-flus, imma mhux sew. Inti tara sew, ġifieri l-ġustizzja. Ġifieri anke fil-każ tal-immigranti. Fil-każ tal-immigranti, jekk f'dik id-dajsa hemm xi ħadd għandu l-flus, €1,000,000, inġibuh intuħ passaport u jista' jġib il-familja ma nibqgħux fuq l-ab. Again, il-flus hija jagħmlu d-differenza. Jekk inħallek xtereq, jekk inibgħatek lura, jew kien ġibek xaw. Sewwa ma l-flus. U dik hija l-problema, u ġifieri l-flus saru l-alla ta' kollox. U naħsbu minn naħseb jienek naħseb illi jagħmluna ferħana. Mhux vera, nemmendi tgħidli dik qed tajtek għax m'għandniex sinjuri bħalu. Mhux vera, ma tqajtx hemm minni li se ngħidlek rari tgħid ma' xi ħadd li għandu ħafna flus, jew għandha ħafna flus, u ferħanin. Jien naħseb li l-flus jippermettu lek ma tkunx ansjuż fuq ċertu problemi. Ma tkunx ansjuż, bis-serjetà. Skont l-ammont. Ansjużi ħafna iktar minna dawk għax. Jien naf minnu ansjuż u mbagħad naf pereżempju minnu miljonarju u jaħdem xarej fis-sena u jgħod idur bid-dajsa. Naf varjetà mbagħad naf minnu biljonarju, letteralment biljonarju u l-iktar bniedem minn dannat li qed tiltqajt miegħu. Naħseb dak il-kaleidoskopju dak il-gamma kollha teżisti. Però naħseb li ċertu ammont ta' flus jiena naqsulek l-ansjetà li ma tixtieq tinkwieta isma' minn fejn ħanikol, fejn ħanoqgħod. Dawk huma ansjetajiet li tant huma eżistenzjali u fundamentali li kważi ma tkun tista' tagħmel xejn iktar ħlief taħseb fuqhom. Allura inti qatt ma tista' rari biex imbagħad tkun tista' tgawdi l-ferħ tal-ħajja. Però ħafna studji fil-fatt juru li wara ċertu ammont wara ċertu income il-kuntentizza tiegħek mhux li tiżdied b'mod ma tikkorrispondix biex t'għamemx il-korrelazzjoni bejn mela inti żied €100,000 fis-sena mela sirt naqri iktar kuntent. Le. Hemm qisu benchmark ta' inti ma tgħodx tinkwieta fuq il-pensjon, ma tgħodx tinkwieta fuq il-kera u dawn l-affarijiet. Mbagħad li jkollok kwalità ta' ħajja tajba, ġifieri jekk inti ddeċidejt isma' llum ħanoħroġ it-tfal u mor niklu barra u dik ma taffettwakx ħajtek tkun aħjar, però mbagħad wara ċertu punt tieqaf tagħmel differenza speċna. Però u naf ħafna nies, u mbagħad ġeneralment taf ukoll x'innotajt li jiġri li ħafna nies li jkollhom ħafna flus ikun qed jippruvaw ifejqu trauma l-innotajt. U dik ma tistax titfejja għalhekk ikun daqshekk kompetittivi, aggressivi, jridu jieħdu kollox. Tkun ġejja minn x'imkien hu pereżempju Elon Musk hu magħruf li faken jaqbad ikisserek every now and then tipo. Jien biex ngħidlek ukoll li niddispjaċini hekk li nintama ħafna nies li l-flus saru l-ħaġa li tagħmilhom jew ma tagħmilhomx. Ġifieri u anke jħarsu lejn nies jgħidu mhux x'għandu mhux minnu jew minni imma x'għandhom. U jitkellmu fuq dak għandu karozza ta' ħareġka jew għandu il-pool u għandu hekk fim. Għallu, bieċajna spiċi fimt minna li dak, u naħseb li din qed tidħol bil-mod bħala mentalità. Mill-banda l-oħra neħu pjaċir ħafna sirt. Illi nisma' pereżempju li ċertu kumpaniji mhux qed iżibu nies pereżempju żgħażagħ biex jaħdmu fil-weekend jew hekk. Ħafna nies qed jiskandalizzaw ruħhom. Jiena ngħid proset. Fis-sens li sewwa jagħmlu hawn żgħażagħ iddeċidew li minnu ma żgħażagħ, mhux meta xi xieħ,
tgawdi l-ħajja. Mhux multoqgħod taħdem għal ħadd ieħor, aħdem kemm hemm bżonn, jekk tissiffer fil-weekend daqba muru sifer. Għaw dil-mentalità diħla li jiena naħseb li hija dak il-work balance li tant jitkellmu fuqu, tant jitkellmu fuqhom. Dawet jgħixuhom ħafna minnhom, għalhekk ma jistgħux isibu. Inti għandek work-life balance? X'jiena m'għandix, pereżempju, fis-sens irid inkun disciplinat ħafna. Illum il-ġurnata għandi, ma kellix. Ma kellekx, għax jiena niftakar li l-Abigail jiena l-istess. Din hemmhekk. Ma mhux tajjeb niftakar. Għalfejn le ma tipo x'aħna xogħolna vera nħobbuh. Imma ħanajdek, darba jien għamilċi 3 tim l-offiċċju kien hemm Abigail u uħtok. U żewġ affarijiet, waħda ħelwa, dik konna nagħmlu dak ta' tfala u x'ismu nagħmlu tfal nisaqshom klim tqila, kienet vera ħelwa insomma. U niftakar konna jiena u Abigail u qegħdin nitkellmu quddiem ħafna nies ma nafuhom x'hekk u da, u Abigail qalt li isma' qalt li inti jekk fil-każ il-lejla toqgħod u nagħmlu tfal. Orsu lejna. Ġifiri, għalix ma kontet najda di muxal. Kontet kan fuq work-life balance. Ija niftakar per eżempju kont għamint xi 3 jiem ma morċ id-dar u l-Xandru li kien għadu zaħir. Għatħan xilu kien hemm din loba kienu li għedli bija u xrajtilu. Tajtilu, għamenek ħagost, ovvja, ħares li għalissa meta se telab miegħi. It-tfal jindonaw ta' ġifi. Darbohra marriċ mower, da jina nemmen li t-tfal għanna tuħom mobaj, kmieni. Jirrit intiħu maridux, believe it. Imma ba darba din fil-karozza, għalli xiju li tal-mobile da di. Għarrajt għatlu, għalix, xien, għalli biex nkun nistan kelmek. Daw. Jifqawku. Le, jena xorta, il-familja xorta priorità, jien mandiġ hobbies dik il-problema. Fis-sens jena xogħol, familja, Ari or at, dawk, dik hija ħajti. Jien naħseb importanti l-familja li minnar ma nistama klixe u hekk. Għalfej taħseb li hija importanti. Ġibet tifal fid-dinja, u tisbaħħu man ċaħat. Jew tagħtuhom il-breakfast l-iskola u tmur għalihom fis-sitta. Jien dawn narhom ma jiena pereżempju ma naqbilx mal-childcare, konsensaqsikus. Ma naqbilx. Le, naqbel ma' childcare, imma mhux li ħallasom jienu inti daw il-childcare saru biex naqdu lil min għandu l-flus. Mhux għalhekk. Xi vuol diri. X'inti biex inti tmur taħdem għand tal-ċaħat biex tmur tieħdhom iċ-ċivil childcare kellu jkun post fejn it-tfal jissoċjalizzaw ruhom b'mod professjonali tajjeb. Koll għandhom ikunu fil-bidu, bedanzi, trid ikun lok ġob, issa t-tengot bidlu għadi il-gvern. Imma ċajt għol, għafiet nħalsu għalli ħana. Ma għandu ħalla salih? Nis-senjuri li għati daw bijom. Ma mux senjuri bis daw bijom. Mela. U li, jina, ħana la darba puntajt li l-Bambinell, ħanerġa nużaw l-Bambinell l-eżempju. Bambinell huwa small business owner, u xinti timpiega naħseb 10 minn nies jew ximkienem. Mux għed nitkellem fuq il-Bambinell. Il-Bambinell għandu tfal għandu tfal, u naħseb ġilu użajtu il-childcare, ġilu użajtu childcare, biex jitajjeb il-biznis tijaw, biex hard working għandu prodott tal-ostja, innovativ. Stenna minn u L-nogos nejnu. Namel differenza, mux għaxaw dal-Bambinell, ma namel differenza fil-sens li dak ma najdlux kapitalist, najdlu l-ħaddim li għet juħloq xaħġa li għet jaħdmu maħħom. Negozjan zaħir, u negozjan zaħir ġifiri, mux għal dak għet najd. Pero, ma taħsibx illi meta għalulna illi il-mara jor raġel, ma naħsibx għandu għolem differenza, meta il-mara ma kienu mux sewa toqgħod zaqqa mas-sink fil-kċina, imma għandha toħroġ taħdem, ħalli tażeli il-karriera li trid. Jo raġel, kienu qed jitnejku bina. Illum hawn xi mara jew raġel jażlu jorġu xi jaħdmu. Zobbi. No fucking way. Tal-biża illum l-għażla hija. Jew li tmur taħdem, jew li m'għandekx. Jew li tmur taħdem. Jew li tmur taħdem. Ja, eżatt, ġifieri għax m'għandekx il-bija. Dik mhux għażel dak ngħidu bin-nies. Dak huwa l-kapitaliżmu. Illi l-bniedem qiegħed hemm biex ġifieri il-bniedem qiegħed hemm biex jaħdem. Inti mhux taħdem biex tgħix, imma tgħix biex taħdem.
Mela, tlaqna?